Bħalissa fl-iskejjel primarji kollha tal-Gvern, Knisja u dawk indipendenti, il-Ministeru għall-Edukazzjoni qed iqassam aktar minn 9,000 two-in-one devices, ġifieri laptop u tablet f'daqqa lill-istudenti tar-raba' u l-5 sena. Dan tħabbar fi żjara lill ministru responsabbli Clifton Grima għamel fil-Kulleġġ San Tumas Mur Nazzareno Farrugia, skola primarja B fil-Fgura. Qegħdin nibnu fuq it-tajjeb li diġà kien hemm u saħansitra din intejbuh. Għaliex fil-waqt li qabel l-istudenti tar-raba' sena kienu jingħataw it-tablet, ħassejna ħtieġa li nevolvu, nittrasformaw u nagħtu dan id-device li għandu benefiċċji li jixbħu lil dawk tat-tablet imma anka għal-laptop. U allura hekk li tfal tar-raba' l-5 sena nkunu qegħdin nippreparawhom għal meta fis-7 sena jingħataw il-laptop min-naħa tal-Gvern. Sa issa diġà tqasmu ftit inqas minn 2000 minn dan it-tamir diġitali u l-kumplament se jkunu tqasmu kollha sax-xahar id-dieħel. Fil-jiem li ġejjin ukoll se tkun imnedija l-Istrateġija l-Edukazzjoni Diġitali li lan tagħha jaqgħad huwa konsolidat fl-Istrateġija Nazzjonali l-Edukazzjoni 2024-2030. Din l-istrateġija tipprovdi l-qafas neċessarju għall-adozzjoni ta' ħiliet diġitali tas-seklu 21 speċjalment dawk ta' tħejjija diġitali, benesseri diġitali u ċittadinanza diġitali. Bitqassim ta' dan it-tamir diġitali wkoll b'dak li hemm fl-Istrateġija Nazzjonali għall-Edukazzjoni u l-Istrateġija għall-Edukazzjoni Diġitali, il-Ministeru qed ikompli jirrikonoxxi trasformazzjoni diġitali li qed isseħħ u għalhekk qed ikompli jisħaq fuq l-importanza li l-istudenti jiksbu ħiliet ta' ċittadinanza diġitali.